nirringrazzja ħafna lil Karm tax-xogħol illi għamel b'leadership qawwija ħafna f'dan il-qasam li huwa kif naqbad ngħid fih ħafna xewk dan il-qasam li fih għandek is-sigurtà nazzjonali tal-pajjiż li inkollu tittieħu d-deċiżjonijiet u li l-aqwa deċiżjonijiet ikunu dawk id-deċiżjonijiet li qatt ma jkunu magħrufa. Jiġifieri tieħu deċiżjonijiet biex issalva minn sitwazzjonijiet li qatt ma jseħħu. U dawk ikunu affarijiet li qatt ma jiġu akkonnezzjoni tan-nies għax tkun salvajt sitwazzjonijiet milli jiġu akkonnezzjoni tan-nies. U allura nixtieq nirringrazzjah tax-xogħol illi għamel anke bil-leadership li taf li mkien ma tmexxija kollha tal-faċilità korrettiva għal dan il-proġett.